Manuel Dimek twilet f'Kerreja fi triq San Ġwan il-Belt Valletta nhar il-milied tal-1860. Bħal ħafna oħrajn kien ġej minn familja fqira ħafna u skola ma kellu xejn. F'dak iż-żmien Malta kienet kolonja Brittannika, teżisti biss bħala bażi militari tal-Ingliżi. L-ekonomija kienet fi stat tal-biki, faqar tal-waħx, mifruxa mal-klassijiet soċjali kollha. Il-ftit politiċi li kien hawn kienu jaħsbu biss għalihom infushom, ifittxu li naqru dejjem aktar mill-ġid u l-prestiġju tal-gvern barrani. Min kmini ħafna, il-miżerja xeħtet lil Dimek f'ħajja ta' kriminalità. Daħal 10 darbit il-ħabs, l-ewwel darba meta kellu 13 sena u spiċċa meta kellu 37 sena. Fil-ħabs mhux biss tgħallem jikteb u jaqra, imma tħarreġ f'diversi oqsma tal-erf, fosthom diversi lingwi, il-politika, l-ekonomija u dawk li llum insejħulhom ix-xjenzi soċjali. Wara li ħareġ mill-ħabs b'mod definittiv, Dimek beda l-ħajja pubblika tiegħu. Kien jgħallem il-lingwi b'mod privat, jikteb u joħroġ gazzetta kull ġimgħa il-Bandiera tal-Maltin u anke jippubblika diversi kotba edukattivi ta' livell għoli. Il-ħidma ta' Dimek ridet wassal għal riforma sħiħa fis-soċjetà Maltija. Rid li l-poplu Malti jkollu qabel xejn rispett lejh innifsu u jogħbod kull għamla ta' oppressjoni. L-iskop ewlieni ta' Dimek kien l-emanċipazzjoni tal-poplu żgħir. Kien jemmen li din seta' twassal għall-indipendenza kostituzzjonali ta' Malta. Sabiex jifdel il-poplu mill-faqar u l-miżerja tiegħu u jgħinu jasal għal ħelsien psikoloġiku u fl-aħħar nett politiku tiegħu, Dimek waqqaf għaqda imsejħa ix-Xirka tal-Imdawlin. Dan tant għaddab lill-awtoritajiet tal-Knisja Kattolika li saħansitra waslet biskomunikatu għal sena sħiħa. Minkejja tbatijiet kbar tiegħu, Dimek baqa' ma ċediex u l-Knisja kellha tħallih bil-kwiet. Iżda l-ħidma ta' Dimek mal-ħaddiema għadbet ukoll il-Gvern Kolonjali Ingliż. Dan wasal biex eżiljaħ permanentament minn Malta. Fl-eżilju tiegħu, Dimek kien miżmum f'diversi kambijiet ta' konċentrament ġewwa l-Eġittu. Minkejja l-qawwa tal-ispirtu tiegħu, saħħtu ħallitu bil-mod il-mod. Dimek miet fl-isptar ta' Victoria College ġewwa Alexandra l-Eġittu fi 17 April tal-1921. M'għandifen f'ebda qabar regolari, meta ratruħu sempliċiment ra dmuħ ġo toqba fir-ramel u nsewħ. Ma' żmien it-tifkira tiegħu ħarġet għad-dawl. Illum hu meqjus bħala wieħed mill-akbar ulied li qatt kellha l-art Maltija. Ibenden mhux ta' Malta u Għawdex biss, imma tal-umanità kollha.